Meta nitkellmu fuq il-letteratura Maltija, spiss naħsbu f'kitbiet bil-Malti, anke jekk hemm numru kbir ta' Maltin li kitbu bil-sna oħra, ngħidu aħna bit-Taljan u bl-Ingliż. F'din ir-rukna niltaqgħu ma' Dr. Stefano Zammit sabiex jagħtina aktar tarif dwar Maltin li ħadmu lil sinġar tagħna. Il-kuntest storiku soċjali li fih il-kittiba Maltin kien jilu bit-Taljan kien wieħed partikolari ħafna, inkwantu għal medda twila ta' snin Malta kienet realtà rurali u agrikola, u allura n-nies bil-Malti kien jitkellmu fil-maġġoranza kbira tagħhom, ma kellhomx aċċess għall-ebda forma ta' kultura. Mentri n-nies ta' kultura li kienu minoranza kienu ovvjament ħarsu lejn l-Italja bħala realtà ġeografika viċinissima u kienu jispiraw ruhom mill-mudell letterari ta' dak il-pajjiż. Ir-raġuni hija pjuttost sempliċi inkwantu il-Malti f'dawk iż-żminijiet kien meqjus b'espressjoni ma tantx sabiħa u feliċi, ċoe bħala lingwa tal-Ċina, imma kien hemm verità fiha din, inkwantu il-Malti kien biex ngħidlek dialett, vernakolu, mitkellem fid-djar u fil-postijiet tal-kampanja rurali. U allura il-ftit nies ta' kultura li kien hemm f'pajjiżna bil-fors kienu jħarsu lejn l-Italja bħala punt ta' riferiment. U kienu jfittxu fl-Italja l-ispirazzjoni, il-muża tagħhom għal kitbiet tagħhom għal produzzjoni letterarja li huma wettqu matul is-snin. Diversi kienu il-kittiba Maltin li kitbu bil-lingwa Taljana. Jekk imorru lura fi żminijiet insemmu l-konti Giovanni Antonio Ciantar, Gianfrancisca Bela, Agius de Soldanis. Mbagħad fis-600-700 qed ngħidu ġifieri fl-epoka barokka u post-barokka kien hemm numru ta' predikaturi li għażlu li jigbu bit-Taljan li kienu ta' fama notevoli, uħud minnhom kienu Ignazio Saverio Mifsud, Francesco Saverio Baldacchino, Costanzo Vella, Antonio Agius u oħrajn. Rigward Ignazio Saverio Mifsud mo partikolari ta' min wieħed jgħid li kien predikatur raffinat, influenzat mit-Taljan Paolo Segneri u fil-qasam storiku, storiografiku kien influenzat mit-Taljan Ludovico Antonio Muratori. Tajjeb li nsemmu li ħadem ħafna f'dan il-qasam, ħallilna ġabra ta' tarif storiku bejn l-1740 u l-1765. Iżda żgur li l-figura ta' Dunkarm Bsajla hija importantissima bħala poeta nazzjonali il għaliex huwa kiteb l-ewwel kitbiet tiegħu letterarji propju bil-lingwa Taljana. Mbagħad hemm awturi oħra Maltin li jispikkaw. Insemmu pereżempju l-eks imħallef Arturo Merċiqa illi kiteb Le mie vicende, ġabra ta' tifkiriet importanti ħafna. Mbagħad hemm numru ta' poeti, bħal pereżempju Vincenzo Maria Pellegrini, Amante Buontempo, Serafino Zammit, illi jaħbat il-papa tiegħi Alla jaħfirlu, li rebaħ fl-Italja numru ta' konkorsi letterari u pubblika fil-belt ta' Milan fl-1980 ġabra ta' poeżiji bl-isem ta' Canti d'Isola Bella. Diversi kienu dawk Italjani li eżerċitaw influenza prominenti f'dawn l-awturi Maltin. Fil-każ ta' Dunkarm, naturalment, il-poeta nazzjonali Italjan Dante Alighieri ħalla impatt enormi. Imma kien hemm oħrajn, pereżempju, Giacomo Zanella li ħafna ixebħu ma' Dunkarm għall-istil partikolari tiegħu. Nistgħu nsemmu wkoll awturi oħra importanti li influenzaw il-Dunkarm u anke awturi Maltin oħra bħal Parini, Manzoni, Carducci. Ta' min jgħid illi f'dan il-qasam ħadem ħafna l-professur Oliver Frigieri bħala kritiku letterarju illi kien l-ewwel wieħed illi wera kif twildet u xterdet il-kultura Taljana f'Malta, b'mod partikolari fil-ħidma u fil-produzzjoni letterarja ta' Dunkarm u ta' awturi oħra.
ta' min isemmi wkoll fl-aħħar lill-professur Joseph Brincat, illi bħala lingwista ta' fama internazzjonali fl-aspett lingwistiku storiku wera kif il-Malti minn dialett Arbi li ġie introdott madwar is-sena 1000 kiseb l-arfin tiegħu bħala lingwa nazzjonali Maltija u iktar tard bħala wieħed mill-ilsna tal-Unjoni Ewropea. Nistgħu ngħidu li l-ebda qasam ta' riċerka ma huwa rriċerkat b'mod suffiċenti wis inqas dan b'mod partikolari u speċifiku. Dan il-għala hemm ħafna awturi Maltin illi kitbu stampaw ix-xogħlijiet tagħhom f'Malta u barra minn Malta u oħrajn ukoll illi ħallew il-kitbiet tagħhom forma manuskritta u li dawn jinstabu jew fil-Biblioteka Nazzjonali il-Belt Valletta, jew f'arkivi oħra mxerdin f'Malta u f'Għawdex, jew saħansitra anki fl-Italja. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.